Hija inaċċettabbli li ħaddiema jitħallsu differenti għal xogħol ugwali. Aċċena għal dan id-deputat u kandidat tal-elezzjoni ta' Mexxej Laburista Dr Robert Abela spjega li trid tinqata' l-prattika fejn żewġ ħaddiema bl-istess xogħol jitħallsu differenti għax wieħed ikun mal-kuntrattur. Waqt żjara lil ħaddiema fuq il-lant tax-xogħol, Abela faħħar il-mod ġust ta' kif il-kumpanija qed titratta lil ħaddiema u ħeġġeġ sabiex oħrajn jimxu l-istess. Ix-xogħol jagħti d-dinjità lill-bniedem u biex jagħti dik id-dinjità il-pagi jridu jkunu deċenti. Ilha ħafna nisħaq fuq il-prinċipju ta' ħlas indaqs għal xogħol ta' valur ugwali li min jagħmel l-istess xogħol ikollu l-istess ħlas u ma jkollok sitwazzjonijiet fejn xi ħadd jitħallas anqas minn ħadd ieħor. Qegħdin fabbrika fejn il-prinċipju ta' ħlas indaqs għal xogħol ta' valur ugwali huwa diġà applikat, huwa diġà rispettat. Jiena nħares il quddiem biex dan il-prinċipju jiġi fis-seħħ u jitwettaq f'kull post tax-xogħol tagħna madwar il-Gżejjer Maltin u Għawdxin. Dr Abela qal li hemm persuni li minkejja żieda fix-xogħol qed jiċċaħdu milli jipparteċipaw b'mod ġust fis-suq tax-xogħol u li l-paga ma żdieditx bl-istess ritmu ta' kemm żdied ix-xogħol. Spjega l-ħtieġa ta' ħaddiema barranin u qal li mingħajrhom ma konniex naslu għal ġid ekonomiku li kellna, saħaq fuq bilanċ u ġustizzja biex nassiguraw li l-Malti ma jiġix żvantaġġjat. Qal jekk jiġi elett Prim Ministru jipproponi miżuri fosthom li tinqata' l-prassi ta' impjegati bla ktib tax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.